Għalhekk in-nuqqas ta' ċarezza f'emenda bħal din tkompli tħassibni u tinkwetani. Qegħdin hawn għaliex bħalkom nixtiequ lill-Gvern jemenda l-abbozz tal-liġi biex ikollna moħħna mistrieħ li ma tintilef l-ebda ħajja. La tal-om meta tkun fil-periklu għal ħajjita waqt itqala u lanqas tat-tarbija meta m'hemmx periklu għal ħajja tal-om. Dan huwa dak li qalet il-President Emeritu Mary Louise Colero Preca f'diskors li waslet matul mixja nazzjonali li saret fil-Belt Valletta bit-tema Int tista' salvani li għalija attendew eluf ta' persuni. Mary Louise Colero Preca qalet li din il-mixja hija xempju tal-għaqda nazzjonali fejn appellat biex pajjiżna dwar din it-tema ma ndaħlu l-ebda kulur politiku għax il-valur tal-ħajja huwa suprem. Għalina il-ħajja m'għandix kulur politiku. Lanqas dimensjoni ta' xi fidi jew reliġjon partikolari. Il-President Emeritu qalet li f'dan ir-rigward mhux qed nitkellmu fuq xi oġġetti iżda nitkellmu fuq il-ħajja ta' tarbija bla vuċi. Hija appellat ukoll li jeħtieġ li jkun hemm diskussjoni mibnija fuq l-etika u li tkun waħda rispettuża. Mhux nitkellmu fuq ideoloġija jew diviżjoni politika. Mhux nitkellmu fuq xi prinċipju ta' xi reliġjon partikolari. Mhux nitkellmu fuq oġġetti, qed nitkellmu fuq il-ħajja, qed nitkellmu fuq il-ħajja tal-om u tat-tarbija. Mary Louise Colero Preca qalet li jeħtieġ li f'pajjiżna jkun hawn kampanji ta' edukazzjoni u ta' informazzjoni li jagħtu l-għajnuna. Hija qalet li f'pajjiżna sar investiment kbir fis-settur tas-saħħa minn gvernijiet differenti kif rajna kif ilu ma jkun hemm mewta tal-om matul it-twelid il fuq minn 20 sena. Iżda dwar dan jeħtieġ li jsir aktar bit-tarbija fil-ġuf u l-om dejjem għandhom ikunu mħarsa. Minkejja il-ħafna dikjarazzjonijiet li saru u qed isiru li huma favur il-ħajja u kontra l-abort. Din l-emenda kif inhi ma sserħilniex moħħna li mhux dieħel l-abort f'pajjiżna. Mary Louise Colero Preca appellat il-Gvern biex jiltaqa' mal-esperti, l-speċjalisti u l-akademiċi fost l-oħrajn li sottomettew position paper għad diskussjoni matura dwar din il-kwistjoni, pożizzjoni biex l-abort ma jidħolx pajjiżna. Qed niftħu l-bieb biex il-mara tabborti lit-tarbija. Hawn nistaqsi jekk mhux din hija l-intenzjoni tal-leġislatur, allura għaliex ma sserħulniex rasna? James Aron Lellul, Net News.